Lala għażil ktib tal-poeżiji, xi romanzi u novelli. Kiteb minn Claudia Gauci, ippubblikat minn Glenn Kalleja. Sabiħ immens għal-menu kieku ma żiltux, għażiltu għal-propri għax poeżija, x'jien nikteb poeżija u ftit nies jitkellmu fuq il-poeżija. Terġa' dawn il-poeżiji laqtuni immens li xtaqt li nikteb hekk jiena wkoll. Għandek x'titli, kull ma għandek mistoqsijiet, kull linja hija mistoqsija bla titlu. U ħafna drabi il-poeżija m'għandix taqsam xejn mal-mistoqsija. Lala naħseb li il-poeżija jekk tiġri ħafna drabi tkun kelma, jew tkun linja, jew tkun biċċa mużika, jew tkun memorja, qalb ġeneruża, qalb sensittiva, il-kliem sempliċi, imma l-iżjed li hemm kliem sempliċi inħawi ta' Malta, esperjenzi sempliċi. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, traduturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.